Special Olympics Malta mill-ġdid qed ittella l-programm ta' screening għas-saħħa f'Lukanda f'San Pawl il-Baħar. Dan il-programm joffri kontrolli tas-saħħa inklusivi u bl-aħlas għall-atleti tal-Special Olympics, fejn 400 atleta qed jibbenefikaw minn screening immexxi minn aktar minn 100 professjonist mediku. Ta' min wieħed jinnota kif għall-edizzjoni ta' din is-sena ġew introdotti żewġ dixxilpini ġodda ta' screening: Strong Minds li jitratta s-saħħa emozzjonali u Healthy Hearing li jeżamina l-awdjoloġija li jingħaqdu ma' dixxilpini li kienu diġà offruti. Ma' One News tkellmu l-Clinical Directors Gabriella Gatt u Glenn Camilleri li dwar l-għan u l-importanza ta' dak li qed isir. L-għannu li dawn huma nies li jekk hemm xi ħaġa li qed iddejjaqhom, qed tuġaħħom, mhux neċessarjament ħajġu u jgħidulna li hemm xi ħaġa li mhix sew. Allura rridu nkunu aħna li mmorru fuqhom u naraw li kollox sew. Il-biċċa li jiġri hu li meta jkun hemm xi ħaġa tiddejjaqhom, ġeneralment dak li jkun jaħseb li hija minħabba diżabilità, mhux għax hemm xi ġie. Il-volontira kif ukoll jiena bħala Clinical Director ġejna mħarġin biex nofru dan is-servizz hekk u hekk speċjalizzati li forsi fil-komunità ma jkunx daqshekk għalkemm hemm servizzi imma hawnhekk ikunu speċjalizzati.